Ġustifikat iċ-ċelebrazzjonijiet tat-tfajli ta' Birkirkara wara rebħa kbira ta' 15 fuq High Bernings fil-konfront diretta tal-quċċata tal-kampjonat BOV l-ewwel diviżjoni tan-nisa. Rebħa l-bżewġ logħbiet tat-tmiem tara li żewġ timiet indaqs fras il-klassifika. Rebħa l-żomm ħajiet it-tamiet tat-tfajli tkarkariżi li jirfu t-titlu għat-tielet sena wara l-oħra. Ħdemna ħafna għalija fil-lik għandna żelqa xejn mistennija mal-imġar. Allura iktar ridna noħorġu l-forza tagħna għax dal-konfront kien du or die. Ridna rebħa, ħriġna lija, tattikament konna pjanati tajjeb u dak li ħdimna lieħ irna xiena namluħ. Żgur li kull żball li għamilna sofrejna patejna ħafna għalih. Stajna konna ħjar, Birkirkara ovvjament kif għattinti forsi ridu iktar, għalkemm il-plejers tiegħi nemmen li ovvjament ridu wkoll, xu kemm żgur ma rmejnieħx. Fadal żewġ lobiet li jekk nerbħuhom aħna xorta nispiċċaw l-ewwel tista' tajt imbagħad tiddependi x'jagħmlu Birkirkara. Birkirkara ddominaw il-partita tal-ġimgħa falaxija kontra High Bernings fiċ-Charles Abella Stadium tal-Mosta. U ftit kien hemm dubju fejn se jmorru l-punti wara li l-Karkarizi fetħu vantaġġ doppju fl-ewwel 35 minuta f'gowls ta' Kelly Paċu u Gabby Zara. L-ewwel taqsima qal qed ngħib xejn biex wara nofsija kwieta fit-tieni taqsima Birkirkara skorjaw tliet darbiet oħra fl-aħħar kwarta. Minn xhud ta' rejx il-kuxkieri mxellef għal ġewwa minn difensur ta' Hibs Reina Ġusti u l-isba' gowl tal-lejla ġmiel ta' xhud tal-Kapten Karkariża rejx il-kuxkieri jarrafna tax-xibka wara azzjoni personali. Din kienet it-tieni darba tal-istaġun li Birkirkara ħarġu rabbieħa fuq rivali tagħhom wara li f'Jannar il-bum tnejn b'xejn. Hibs kienu rebħu l-ewwel konfront tnejn b'xejn ukoll. Wara 16-il partita kull wieħed issa, Birkirkara u Hibs qed jaqsmu l-quċċata tal-klassifika bi 42 punt u kollox jindika li se jkun decider li ddeċidi fejn imorru l-unuri. Eżatt, importanti issa nżommu sajna mal-art, nistriħu dawn l-jumej u nibdew naħdbu għal ġiex logħbiet li baqgħet għalik. Umbagħad dik hija storja oħra, dik hija decider, jalla naslu semmek. Taħna l-importanti nagħmel l-logħba li jmiss, nerbħu dik, mbagħad ovvjament naħdmu għall-aħħar logħba. Mbagħad naraw x'jiġri. Il-kampjonat tan-nisa issa jieħu pawża żewġ konfronti tat-tim nazzjonali mill-kwalifikazzjoni tat-tazza tad-dinja tan-nisa kontra l-Iżvizzera ewwel is-sibt li ġej u kontra l-Iżlanda fis-Centenary Stadium il-ħamis 10 ta' April. Birkirkara u Hibs jirritornaw fl-azzjoni fil-15 ta' April kontra Għawdex u Mġar rispettivament biex imbagħad tlaħħa l-logħba Birkirkara.